Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor Erf it-Tora, programm fejn fih qed nagħmlu studju ġimgħa wara ġimgħa, xabat wara xabat, sibt wara sibt tal-Paraxà. U bħalma tafu issa wasalna fir-raba' porzjon tal-Paraxà qed nitkellmu fuq Abram, rajna fl-aħħar Paraxà kif Abram wara li għadda minn dak kollu li għadda skont dak li sibna miktub fil-ktib ta' Jaxxar, u il-mulej ordnalu biex jitlaq mill-art ta' Ur u jitlaq lejn l-art imweda. U illum se nkomplu nitkellmu fuq Abram. U fil-fatt il-Paraxà tal-lum jisimha Vajera li tfisser u der. U hawnhekk ħa nitkellmu allura fuq id-dera ta' Alla lil Abram parti mill-ħajja tiegħu u ħankunu qed nistudjaw nagħmlu studju mill-tip tal-Ġenesi kapitlu 18 vers 1 sa kapitlu 22 vers 24. U f'dina il-Paraxà prattikalment insibu 15 il-punt differenti li bħalma dejjem ngħidilkom ma nistgħux nitkellmu fuqhom f'dan il-programm għaliex joħdulna ħafna ħin. Imma dak jfisser li lanqas għandna 15-il sena nitkellmu fuq suġġett differenti meta naslu għal din il-Paraxà kull sena. X'inhuma 15-il punt li hemm? Naraw illi nitkellmu il-Paraxà tal-lum titkellem fuq il-weda li Alla Jehovah għamel ma' Abram u ma' Sara fuq li Abram ikun missier nazzjonijiet. Naraw ukoll l-erda u d-distruzzjoni ta' Sodom u Gomorra. Naraw l-Abram jinterċedi ma' Alla biex ma jaqriċ Sodom u Gomorra. Naraw ukoll Lot jinħeles minn l-art ta' Sodom mill-mulej stess. Naraw kif ħareġ u kellu jmur jistaħba ġwar biex jgħix. U naraw ukoll it-tfal ta' Lot illi wettqu dak li nsejħulu incest illi marru kellhom x'jaqsmu sesswalment ma' missierhom minn fejn fil-fatt imbagħad permezz tagħhom naraw il-poplu ta' Moab u l-poplu ta' Ammon minn fejn bdew. Minn hemmhekk bdew il-poplu ta' Moab u l-poplu ta' Ammon minn dana il-att ta' incest. Naraw ukoll il-Sara tiġi maħuda mill-Faraw waqt wieħed mill-vjaġġi ta' Abram. Naraw l-Abimelek u mbagħad jidher quddiem Abram u Sara u jitlob skuża maħfra tal-żball li kien għamel. Naraw ukoll it-twelid ta' Iżak. Naraw it-tkeċċija ta' Ħagar u Iżmajel mill-kamp ta' Abraham. U naraw kif Alla salva lil Ħagar u Iżmajel meta kienu fid-deżert. Il-Paraxà tal-lum titkellem ukoll kif Abraham għamel alleanza ma' Abimelek u naraw ukoll l-Alla jitlob il-Abram joffrilu lill-ibnu Iżak u naraw ukoll kif Abram tela obda l-Alla mar fuq il-muntanja biex joffri l-Iżak u mbagħad nafu li ġie meħlus u fl-aħħar tal-Paraxà naraw it-twelid ta' Rebekka li ħa nitkellmu fuq ukoll. Interessanti il-parti li għandna fuq Rebekka llum anki partit minnha maħudin bħal dejjem il-ktib ta' Jaxxer. Imma biex nibdew il-programm tagħna allura ħnibdew nitkellmu mill-ewwel fuq l-ewwel parti ta' dina il-Paraxà u li titkellem fuq il-vista li Abram kellu minant il-mulej. U tinsawx li qed nitkellmu fuq Abram li kien missierna huwa meqjus li huwa missierna fil-fidi illa għaliex huwa missierna fil-fidi illa għaliex qed naraw li Abram sema reħen il-mulej u bdieħ bħal meta qallu tlaq minn Ur u mor fl-art li ħanuri kiena qabad bil-familja b'kollox u tala fej qallu il-mulej. Dan jfisser li meta il-mulej tina istruzzjoni irridu nobduha. Meta l-mulej tinna xi ħaġa rridu nagħmluha. Dan jgħod f'kollox anke meta niġu għall-kmandamenti, meta l-kmandamenti il-mulej qed jordanna xi ħaġa permezz tal-kmandamenti, aħna bħala kredenti, aħna bħala nies li verament nemmnu fl-Alla tal-Bibja irridu naraw li dak il-kmandamenti qegħdin nobduhom. U allura jekk Abram huwa missierna fil-fidi, x'irridu nagħmlu? Irridu naraw
x'għamel Abram biex ingħata dan it-titlu mis-sena tal-fidi. U dak li għamel Abram xi jfisser għalina, dan kollha rridu nistudjawhom biex inkunu nafu il-kelma tal-Alla x'qiegħda tgħid, għaliex intom diġà naħseb issa qed tindunaw il-kelma tal-Alla mhix sempliċement storja, imma hemm il-messaġġ warajha, hemm xi ħaġa li l-Mulej qed jipprova jgħidilna, hemm ħafna affarijiet li qed jipprova jgħidilna, u dan huwa l-iskop tagħna li nistudjaw biex naraw il-Mulej x'qed jgħid permezz tal-kelma tiegħu. U waħda mill-affarijiet li naraw fil-kelma u hekk issa niġu għaliha naraw li il-Mulej der l-Abraham ma' żewġ messaġġiera minn tiegħu fil-post hekk imsejjaħ fejn hemm is-siġar ta' Memri, fejn hemm is-siġar tal-Oak tal-Memri. Illa għaliex huwa importanti dan il-messaġġ, illa għaliex dan huwa l-post fejn Alla għamel il-patt ma' Abram, fejn Alla għamel il-weda li ħajkun missier in-nazzjonijiet u li se jtih l-art imweda bħala wirtu. Allura x'għamel permezz tal-fidi Abram qabad it-tinda tiegħu minn fejn kien mar ġo Memre u qgħad hemmhekk il għaliex hemmhekk fejn hu ġie mogħti l-weda u qgħad hemmhekk permezz tal-fidi. Jaf li dik l-art se tkun tiegħu u se jkun missier in-nazzjonijiet. Dan huwa l-istess post u dan għandna tagħlim li nispera m'għandhomux ma waslulkom għax huwa interessanti. Dan huwa l-istess post fejn David kien bena it-tinda biex ipoġġi l-arka fiha fl-istess post. Huma affarijiet li jaffaxxinawna meta nistudjaw il-post fejn Alla wieħed il-Abram huwa l-istess post fejn David tella t-tinda huwa l-istess post fejn tella t-tempju hemm ħafna affarijiet, imma dejjem fuq l-istess post. Imma ħankomplu fuq il-paraxà tal-lum u biex inkomplu fuq il-paraxà tal-lum rridu allura issa naqraw x'qed jgħid Ġenesi marru miegħi fil-ktieb ta' Ġenesi kapitlu 13 vers 18 li jaqra hekk. Imbagħad Abram għala t-tinda tiegħu u ġie u għammar fil-witja ta' Memri li qiegħda f'Ħebron u bena hemm altar lill-Mulej. Għaliex dan huwa l-post fejn Alla għamel il-weda ma' Abram u Abram iddeċida li jagħmel altar bħal dejjem biex jolli sen il-Mulej ftakar xedna fl-aħħar paraxà. Interessanti ħafna l-kelma tgħidilna li meta ġew il-Mulej u il-messaġġiera tiegħu biex jiltaqgħu ma' Abram f'dan il-post ta' Memri, l-istudjużi jgħidulna li il-Mulej ġie jżuru fit-tielet jum taċ-ċirkonċiżjoni tiegħu meta Abram għamel iċ-ċirkonċiżjoni. Ma ninsewx illi Alla għamel patt ma' Abram u bħala sinjal ta' dak il-patt Alla qal l-Abram biex jagħmel iċ-ċirkonċiżjoni u dawk kollha li kienu se jirtu l-art imwiegħda. Interessanti illi fil-każ tagħna li nemmnu l-salvazzjoni ġejja permezz ta' Jaxua il-Messija, iċ-ċirkonċiżjoni seħħet għalina fuq is-salib meta Kristu ta' ġismu għall-umanità biex jiġi imqatta, jiġi mbiċċer, jiġi flagellat. Imma dan mhux is-suġġett tal-lum huwa biss eżempju biex tkunu tafu fuq x'qed nitkellmu. Imma l-istudjużi jgħidu li dana kien it-tielet jum taċ-ċirkonċiżjoni ta' Abram. Illa għaliex it-tielet jum, illa għaliex it-tielet jum huwa l-ar jum, l-iktar jum li l-persuna tkun muġuha fih meta tagħmel iċ-ċirkonċiżjoni. Fil-fatt l-istess naqraw meta ġew attakkati pajjiż sħiħ minn ulied Ġakob illi attakkaw dan il-pajjiż fit-tielet jum taċ-ċirkonċiżjoni tagħhom għax jafu li ma setgħux jirritarjaw, jafu li ma setgħux jiġu kontrihom. Ħalli nkomplu u ngħaddu għal Ġenesi kapitlu 18 versi 1 u 2 li jaqraw hekk. U derlu il-Mulej ħdejn il-ballut ta' Mamri u qiegħed fil-bib tat-tinda tiegħu fl-eqqel ta' sħana tan-nar. U refa għajnejhu ħares u wara 3 irġiel kienu ħdejh. U x'kien ragħhom rġera mill-bib tat-tinda biex jilqagħhom u tbaxxa mal-art. Interessanti ħafna li qed naqraw f'dan il-vers jekk dak li jgħidu l-istudjużi
illi il-mulej der il-Abram fit-tielet jum taċ-ċirkonċiżjoni tiegħu l-aktar jum li huwa kellu jkun muġu allura qed naraw il-Abram mistrieħ għal-frisk ħdejn it-tinda tiegħu imma meta ra lil daw ġejjin għamel l-isforz nesa li kien muġuh għam mar jilqaħħom u niżel jadurhom wiċċu mal-art. Il-fatt li niżel jadurhom wiċċu mal-art hija importanti wkoll. Nitkellmu fuqha wkoll dina fuq l-istess talim li qed ngħidulkom għandna qed nippreparaw għalikom. Biex inkomplu fuq is-suġġett naraw illi allura hawnhekk qed jiddiskrivilna l-awtur l-ospitalità kbira li kellu Abram. Kien muġuh, jekk verament dak li jgħidu l-istudjużi huwa minnu kien muġuh imma xorta għam jilqa lil daw in-nies tant li anke niżel jilqaħħom wiċċu mal-art. U naraw li fil-fatt dina tindika illi kien il-mulej Alla illi kien qed iżur l-Abram għaliex prattikalment li kieku kienu anġli, l-anġli diġà nafhom l-istorja ta' Daniel li ma jaċċettawx qima. Għaliex il-qima tagħna għandna ntuha lil Alla il-Missier biss. Ejja naraw x'għandu xi jgħidilna Abram f'Ġenesi kapitlu 18 vers 3. U qal, Sidi, jekk issa sibt ħniena f'għajnejk nitolbok la teqpax għaddej minn quddiem il-qaddej tiegħek. Vers 4. Ħanġib ftit ilma nitlobkom u waslu riġlejkom u ħudu r-ruħ taħt is-siġra. U nġib biċċa ħobs u għejnu ruħkom. Imbagħad jaqbgħu sejrin għax għalhekk għaddejtu għand il-qaddej tagħkom. U qalulu għamel kif għadd. Hawnhekk interessanti mela qed naraw issa il-mulej qiegħed iżur lill-Abram. U Abram qed jgħidilhom isma' titilqux tasseqpaw miegħi għaliex dan huwa simbolu tal-jum qaddis tas-sibt, ġifieri. Meta inti qiegħed fil-preżenza tal-Alla il-Missier ma tkunx trid li toħroġ minn dik il-preżenza, ma tkunx trid li Alla jitlaq minn ħdejk, Alla jitlaq minn miegħek u naf forsi hawn min jgħid imma Alla mhux kuljum magħna, imma Alla mhux kuljum ħdejna, iva Alla qiegħed kuljum magħna, Alla qiegħed kuljum ħdejna kullimkien. Imma naħseb issa kollha naqblu illi Alla qal in-nies ma intom għandkom 60 fejn tagħmlu l-affarijiet tagħkom, ma forsi jiena ħankun ħdejkom. Dak jfisser illi meta qed tagħmel dak li qed tagħmel fis-60 li Alla tak, tagħmilhom taf li Alla qiegħed jarak. Tagħmel it-tajjeb, jiġifieri bħalma dejjem ngħidu mill-ħadd sal-ġimgħa tagħmel it-tajjeb timxi mal-istruzzjonijiet tal-Alla segwi t-toraġġ taf li Alla qiegħed jarak, ħalli s-sibt issa meta ħajġi biex jiltaqa' miegħek issa mhux sempliċement qiegħed ħdejk u jarak, imissa jrid li inti tiġi tfaħru fil-jum qaddis, ħalli jkun jista' jiltaqa' miegħek, ikun jista' jbirkek, ikun jista' jtik dak li verament għandek bżonn. U meta inti qed f'dik il-preżenza tal-jum qaddis tas-sibt, allura ma tkunx trid li toħroġ minn dik il-preżenza. U biex teqpa' f'dik il-preżenza inti titteqpa' żomm l-istruzzjonijiet tal-Alla u teqpa' timxi miegħu matul il-ġimgħa. Tara kemm sabiħ dan iċ-ċiklu. Għalhekk dejjem Alla miegħek, għalhekk Alla dejjem ħdejk. Jekk inti dejjem timxi mal-istruzzjonijiet tiegħu, għaliex il-mument li inti toħroġ mill-linja tal-mulej u tiksel lejn xalluk jew lejn l-lemin, il-mulej nafu li ma jistax joqgħod fejn hemm midnub u ma jistax jeqpa' ħdejk, ma jistax jeqpa' miegħek dak il-ħin. Xi ħaġa interessanti li qrajna hawnhekk naraw li vers 5 ta' kapitlu 18 Abram qed jgħidilhom u nġib biċċa ħobs. Araw mbagħad x'ġara. Talab lil Sara il-mara tiegħu sabiex tħejjilhom x'jieklu wara x'qalha. U Abram għaġġel jidħol fit-tindan Sara ħanaqraw vers 6 u Abram għaġġel jidħol fit-tindan Sara u qal Isa ħejji 3 sijan smid aġġinhom u għamel ftajjar fuq il-kenur. Abram ġara lejn il-baqar u ħa oġol tari u tajjeb u taħlil wieħed żagħżugħ u għaġġel iħejjih. Mela sewwa ħanġibilkom biċċa ħobs. Imma fl-istess ħin naraw l-ospitalità ta' Abram illi mhux tal-li tom biċċa ħobs imma sajrilhom oġol sħiħ. Inkomplu, x'kien
il-messaġġ li ġew biex iżuruh, għalfejn ġie biex iżur Alla l-Abraham. U dan insibuh f'kapitlu Ġenesi minn versi 16 sa 19, aħna naqrawhom. U l-irġiel qamu minn hemm u ħarsu lejn Sodom u Abraham mar magħhom biex iwassalhom. U l-mulej qal: se naħbi jien minn Abraham dak li ser nagħmel. La darba Abraham għandu żgur isir ġens kbiru qawwi u l-ġnus kollha tal-art jitbierku bih. Għax jien ħtartu biex jordna lill-uliedu u lil daru warajh li jħarsu it-triq tal-mulej biex jagħmlu s-sewwa u l-ħaq biex il-mulej iġib fuq Abraham dak li wiegħed għalih. Mela, x'inhu l-messaġġ hawn? Il-messaġġ hawn qed jgħidilna isma' jiena ħanagħti l-messaġġ tiegħi lill-Abraham biex Abraham imexxi l-messaġġ tiegħu lil daru u lill-uliedu. Jekk aħna ngħidu li missierna u Abraham fil-fidi, mela aħna ulied Abraham fil-fidi u dak li qed jgħid Abraham jgħottu wkoll għalina. Dan interessanti. Illa li xħafna jgħidu llum m'għadniex taħt it-Testament l-Antik, illum m'għadniex taħt il-liġi, illum m'għadniex taħt l-istruzzjonijiet tal-Alla, ma l-istruzzjonijiet li Alla tal-Abraham huma l-istess istruzzjonijiet li aħna għandna nimxu magħhom. Imma li qed naraw interessanti f'dan il-passaġġ huwa li Alla qed jgħid isma' mel jiena ħanagħmel xi ħaġa mingħajr ma nafża l-Abraham biha. U din hija xi ħaġa li nsibu anke fil-ktieb ta' Amos, kapitlu 3 vers 7, huwa interessanti dana il-profeta inħeġġiġkom għaliex profeti bħal daw qatt ma tissemmaw studju fuqhom fil-knejjes, imma fil-każ ta' Amos kapitlu 3 vers 7 Alla jgħid hekk: il-mulej Alla ma jagħmel xejn mingħajr ma jgħid bil-pjan tiegħu lis-servjenti tiegħu il-profeti. Il għaliex huwa importanti dana il-vers fil-profeta Amos. Il għaliex ħafna jgħidu li llum aħna maħdniex taħt il-kmandamenti. Dak huwa wieħed mit-tagħlim li jiġi mgħallem fil-knejjes evanġeliċi. Illi llum m'għadniex taħt l-istruzzjonijiet tal-Alla huma l-kmandamenti tiegħu. F'kelma waħda daw jgħidu isma' aħna llum m'għandniex għalfejn nżommu l-jum tas-sibt qaddis għax m'għadniex taħtu. U aħna ngħidulhom skont ma Alla qed jgħid permezz tal-profeta Amos, sibulna fejn Alla qal il xi profeta, għajdulna minnu il-profeta li rċieva istruzzjonijiet mingħand Alla illi wara l-mowt ta' Jexua mhux ser neqgħu inżommu l-jum tas-sibt qaddis. U sissa wara 3 snin, dan 3 snin ilu aħna dina tellajnija fuq il-website tagħna u llum wara 3 snin għadna ma sibna l-ebda għallim ta' teoloġija, l-ebda isqof, l-ebda assis, l-ebda patri, l-ebda pastor tal-Knisja Evanġelika li kien kapaċi jirrispondina. Għadna illum wara 3 snin bla risposta. Nafu li anke jekk jgħaddu 100 sena minn fuq dina il-mistoqsija neqgħu bla risposta. Il għaliex dana il-kmand mingħand Alla ma jeżisti, ma nsibuh imkien fit-Testament l-Antik. Imma ejja ħankomplu ħalli nistudjaw il-paraxa tal-lum. X'qed naraw mela? Qed naraw illi Alla ma jagħmel xejn jekk ma jafżax il-profeti tiegħu. U Alla qed jgħid mela jien ħagħmel xi ħaġa jekk jiena ħanaħbiha minn Abraham. Daka ipoġġi l-Abraham f'pożizzjoni wkoll ta' profeta għalkemm mhux imniżżel bħala profeta ma patriarka. Imma kultant jiġrulna affarijiet illi ma nafux meta ħajkunu ħajġru, ma nafux li mill-ġurnata, ma nafux fiex kien li ħajġruna dal affarijiet. Imma ma jfissirx illi Alla ma jafżanix bihom. Hemm stanti fil-ħajja tagħna fejn Alla jkellimna u jekk aħna nagħtu kasu u nisimgħu ikun qed jafżana għal x'inhu ġej. Dawn huma affarijiet interessanti għal min jemmen jiena wieħed minnhom nemmen li qed fil-pożizzjoni li qed illum il-mulejk imbagħad anke messaġġi permezz ta' persuni li isma' inti ħtgħaddi minn dak li ħatgħaddi u tasal sa fejn wasalt. Dan huwa kollu minnu xi darba forsi nagħtu t-testimonjanza kollha sħiħa ta' kif jiena wara daw 12-il sena nistudja it-Tora illum wasal f'din il-pożizzjoni f'ħajti fejn fil-livell li qiegħed fl-istudju tal-kelma tal-Alla.
fejn qed nistudja t-Tora u l-istruzzjonijiet skont kif hija mogħtija minn Alla lil Mosè. Imma ħankomplu naqraw u nistudjaw il-paraxa tagħna u nerġgħu morru f'kapitlu 18 u din id-darba ħammorru minn versi 17 sa 19. Nerġgħu naqrawh. U l-Mulej qal, se naħbin minn Abraham dak li se nagħmel, la darba Abraham għandu jsir żgur ġens kbir u qawwi u l-ġnus kollha tal-art jitbirku fih għax jien ħtartu biex jordna lil uliedu lil daru warajh li jħarsu triq tal-Mulej biex jagħmlu sewwa u l-ħaq biex il-Mulej iġib fuq Abraham dak li wieħed għalih. Allura hawnhekk qed naraw il-Alla iwieħed il-Abraham li huwa missierna fil-fidi sabiex jagħti istruzzjonijiet lil daru u lil dawk ta' warajh. Issa aħna nafu illi aħna salvati permezz ta' dak li għamel Jaxua il-Messija għalina. Imma dana ma jfissirx li m'għadniex nimxu ma l-istruzzjonijiet li qed itina allura Alla permezz ta' Abraham. Daw xorta għadhom joddu. Għalhekk Alla qal jien ħanat l-istruzzjoni tiegħi l-Abraham biex Abraham jaddihom lil daru warajh u daru jadduhom lil niesu warajh. Wara Abraham. Aħna huwa niesu. Aħna Abraham huwa missierna fil-fidi. Mela rridu niqpaw nemnu dak li qal Abraham. Nemnu dak li qal Abraham għaliex nemnu f'Jaxua l-Messija. Fl-aħħar mill-aħħar dina xbajna nirrepetu għan ispara li issa daħlet ġo moħħkom min hu Jaxua. Jaxua huwa il-kelma tal-Alla. Jaxua huwa it-Tora mamul bniedem. Il-kelma ħajja. L-istess kelma li tkellmet fuq Mount Sinai meta tat it-Tora lill-poplu ta' Iżrael huwa Jaxua li fit-testament hekk imsejħ it-testament il-ġdid issu huwa persuna ħajja. Għalhekk aħna dejjem ngħidulkom Jaxua ma ġiex biex jibda l-Kristjaneżmu, Jaxua ma ġiex biex jibda xi reliġjon ġdida, Jaxua ma ġiex biex joħloq it-Talmud, Jaxua ġie biex jorina kif nimxu il-kelma tal-Alla, kif nimxu it-Tora, kif nimxu fl-istruzzjonijiet tiegħu. Għalhekk Alla ta' daw l-istruzzjonijiet fil-fatt ejja ħanaraw xi jgħid l-istess apostlu Pawlu fl-aħħar mill-aħħar tax ħafna jikwotaw il-Pawlu għalkemm bħalma jgħid Pietru jikwotaw ħażin għat-telfin tagħhom, x'jiġifieri jikwotaw ħażin. Ħanaraw x'jgħid l-Apostlu Pawlu kapitlu 3 vers 31. Ara x'jgħid. Qegħdin aħna mela inxejnu it-Tora permezz tal-fidi Alla ħares. Iva, qegħdin inwettqu it-Tora. Issa ħana ġena għalaħkilkom bil-Malti kif ħat isimgħuha intom minn fuq il-pulpti. Qegħdin aħna mela inxejnu il-liġi permezz tal-fidi Alla ħares, iva, qegħdin inwettqu il-liġi. Il-liġi hija t-Tora. Għalhekk qed jirreferi Pawlu hawnhekk. Hawnhekk fejn jikwotaw ħafna l-Pawlu ħażin għax Pawlu meta jitkellem fuq il-liġi ġieli jitkellem fuq il-liġi tal-pajjiż u ġieli jitkellem fuq il-liġi tal-Alla. Imma għalhekk irridu nistudjaw, għalhekk irridu nkunu kapaċi niddixxernu meta Pawlu qed jitkellem fuq il-liġi ta' pajjiż jew inkella qed jitkellem fuq il-liġi tal-Alla. Hawnhekk lir-Rumani f'kapitlu 3 versu 30 Pawlu qed jgħidilhom allura issa x'nemmnu fil-Messija. Allura issa ħanwaqqgħu it-Tora ħalli ma nimxux mal-liġi tal-Alla, ma jkun qatt Alla Alla ħares nagħmlu hekk illa għaliex għax il-fatt li inti temmen f'Jaxua li huwa l-kelma tal-Alla magħmul bniedem, ma lur inti iktar minn qabel issa iktar minn qabel trid timxi mal-istruzzjonijiet tal-Alla. Illex inti meta tagħti ħajtek il-Jaxua, inti qed tgħidu isma' jiena ħanieqaf ngħix il-ħajja li qed ngħix, ħanieqaf ngħix ħażin, ħanieqaf ngħix fid-dnub u issa nibda nimxi warajk, ħanibda niffollowja lilek kif għattilna inti. U biex timxi wara Jaxua trid timxi wara il-kelma tal-Alla, wara l-istruzzjonijiet ta' Alla. Ejja ħalli inkomplu nitkellmu fuq il-paraxa. Hawnhekk allura qed naraw il-Alla jgħid il-Abraham x'kien ser jagħmel. Ovvja m'għandix dubju li Alla kellu skop. X'kien l-iskop li Alla qed jinforma l-Abraham x'kien se jagħmel? Qallu isma' Abraham jiena ħanaħraq Sodom u Gomorra illa li qed jgħixu fid-dnub. Għaliex kellu jgħidlu l-Abraham?
illa li Alla kien jaf li Abraham fuq dak li qed jgħidlu Alla kien se jagħmel xi ħaġa. Għalhekk huwa missier il-fidi għax dejjem kelmu Alla Abraham u għamel xi ħaġa fuq dak li kelmu Alla. X'għamel f'dan il-każ Abraham? Interċeda. Daħal u medjatur biex forsi Alla ma jaħraqx Sodom u Gomorra u tiftakru għadik il-famuża storja fejn beda jgħidlu imma allura jekk issib 10 min nies tajbin, imma li qallu jekk issib 10 ma naħraqix. Allura jekk issib 5 allura u baqa' jinterċedi għalihom baqa' jitlob għalihom biex Alla juri ħniena magħhom. Imma il għaliex għal dal-klim il-Abram, il għaliex Abram kien ġust fajnejn Alla, għaliex kien ġust fajnejn Alla għax kien jimxi mal-kelma tiegħu. U dana insibuh sabiħ interessanti ħafna bħala proverbju jekk immorru fil-ktieb tal-proverbi f'kapitlu 10, morru proverbi kapitlu 10 u morru versi 29 u 30. Triq il-mulej ifortizza għal bniedem rett. Iżda rovina għal dawk li jagħmlu il-ħażen. Rett x'jiġifieri? Rett jiġifieri li jimxi mal-kelma Alla, li jimxi mat-Tora. Vers 30. Il-ġust qatt ma jitħarrek. Jiġifieri il-ġust dawk li huma ġustifikati fil-kelma Alla fit-Tora qatt ma jitħarku għalhekk huma ġustifikati għax qatt ma joħorġu minnha jaqgħu mixin dejjem fiha dritti. Ejja ħallastu l-vers kollu. Il-ġust qatt ma jitħarrek iżda l-ħżiena ma jamrux fuq l-art. Ara x'qed jgħid hawn. Hawnhekk infaqet il-bużżieqa tar-rabċer. Mhux se ninħatfu aħna u jaqpa' l-ħżiena biss fuq l-art. Le tal-kelma Alla mhux hekk qed tajta. Il-kelma Alla qed tajt. Iżda l-ħżiena ma jamrux fuq l-art. Il-ħżiena ħajtilqu minn hawn. Il-ħżiena Alla se jneħħej minn ġod id-dinja. Jalla għax il-ħżiena qed jarqu d-dinja. Meta ħajkun hawn sema ġdida u art ġdida ħajkun hawn biss it-tajbin. Mhux it-tajbin ħajinħatfu jitilqu. Il-ġust ħajret l-art, hekk tgħid il-kelma. Il-ġust jirtu l-art. Jibqgħu jgħixu hawn għal dejjem, għal ħajja ta' dejjem, l-eternità hawnhekk fuq din l-art, taħt sema ġdida u art ġdida. Xi ħaġa interessanti li nsibu f'din il-paraxa hija il-perjodu meta Alla żar il-Abram. Again dina ħatkun xi ħaġa ġdida, żgur, forsi ma ngħidx kulħadd imma għal ħafna minnkom. Meta kien iż-żmien li il-mulej oġbu jżur il-Abram u jekk immorru Ġenesi kapitlu 18, nerġgħu mmorru Ġenesi kapitlu 18, u din id-darba immorru vers 10, il-mulej qed jgħidlu hekk il-Abraham, qallu u tassew nerġa' niġi għandek bħal da żmien sena. U wara Sara martek ikollha tifel u Sara semet dan fil-bib tat-tinda li kienet warajh. Mela x'qed jgħidlu bħal da żmien sena jien se nerġa' niġi nżurek. Diġà qed naraw xi ħaġa importanti hawnhekk. Hawnhekk qed naraw xi ħaġa li bl-Ebrajk tissejjaħ Moed ħin appuntat. Alla qed jagħmel appuntament ma' Abram qed jgħidlu bħal da żmien sena jien se nerġa' niġi nżurek. U interessanti nkunu nafu meta kien dak iż-żmien li Alla qed iżuru biex qed jgħidlu isma' bħal da żmien sena nerġa' niġi nżurek. Imma biex nikkonfermaw li m'għandix dubju tal-li Alla hekk għamel, imma biex nikkonfermaw li Alla hekk għamel nerġgħu immorru issa Ġenesi kapitlu 21 fit-tieni vers fejn jaqra hekk. Għax Sara ħabblet u weldet tifel lill-Abraham fix-xjuħija tiegħu fi żmien li kien qallu Alla. Mela diġà nafu li Alla żamm kelmtu hawn fi żmien li qallu hu Sara kellha it-tarbija kellha l-Iżak. Bl-Ebrajk il-kelma li intużata hawnhekk f'kapitlu 18 vers 10 nerġa' niġi bħal da żmien sena, il-kelma bl-Ebrajk hija kejat ħajja.
Kejat ħajja tfisser fi żmien il-ħajja, l-kelma ħajja hija minn fejn aħna nġibu l-kelma ħajja. U l-Mulej qallu nerġa' niġi nżurek fi żmien il-ħajja. Issa, meta huwa żmien il-ħajja matul is-sena u dina naħseb kollha taqblu miegħi, żmien il-ħajja matul is-sena huwa r-rebbija. Illa li huwa r-rebbija, illa li huwa żmien meta ir-raba wara xitwa terġa' tibda tħaddar, il-kampanja terġa' tibda tieħu is-siġar jerġgħu jibdew jintlow bil-weraq u bil-frott u l-ħxejjex jibdew jerġgħu jipproduċu, allura huwa żmien il-ħajja. Il-Mulej kien qed jgħidlu fir-rebbija fil-ħin fi żmien appuntat, illa li fir-rebbija hemm żmien li huwa appuntat. Pereżempju, il-festa tal-Għid il-Kbir, mhux qed nirreferi għall-Easter mhux qed nirreferi għall-festa tal-Għid li tiċċelebra Knisja Kattolika u Knisja Evanġelika. Le, il-festa tal-Għid il-Kbir tiġi fir-rebbija. Il-festa tal-ħobs Għażmu tiġi fir-rebbija. U il-Mulej fuq dan il-perjodu kien qed jitkellem, kien qed jgħidlu fil-ħin fi żmien appuntat fil-żmien il-ħajja se nerġa' niġi inżurek. U kif nafu illi il-Mulej għamel dak li għamel f'dan iż-żmien? Ejja ħanaraw xtajt kapitlu 18 vers 14. Ewwella hemm xi ħaġa tqila ħafna l-Mulej, bħal da żmien sena nerġa' niġi għandek u Sara jkollha tifel. U aħna diġà qrajna f'Ġenesi 21 vers 2 illi Alla sam kelmtu wara sena Sara kellha l-Iżak. Fi żmien opportun. Aħna qed ngħidu li iż-żmien opportun kien il-festa tal-ħobs Għażmu. Kif nafu li kienet il-festa tal-ħobs Għażmu? Illa lix kapitlu 18 vers 6 Abram jagħti istruzzjonijiet il Sara biex tipprepara l-ħobs u Alla u Abraham għaġġel jidħol fit-tindant Sara u Alla Isa ħejji 3 sigħan smit, aġġinhom u għamel ftajjar fuq il-kenur. Żgur illi ma kellix ċans toqgħod tistenna l-ħmira tola ta' dan il-ħobs u għal daqstant il-ħobs kien nadulu aħna ċapatta xi ħaġa ċatta, l-istess tip ta' ħobs illi jintuża fil-festa tal-Għid. Aħna Mestjanik Malta meta nagħmlu kull sena il-festa tal-Għid u aħna l-festa tal-Għid nagħmluha l-istess bħalma kien jagħmilha Jaxua, ma nġibux qadma biex nistombolizzaw il-ħaruf li kien fil-platt, prattikalment aħna jkollna verament ħaruf fil-platt. Namluha eżatt kif kien jiċċelebra Jaxua, naqraw l-istess tritturi, inkantaw l-istess salmi li kienu jkantaw waqt il-festa tal-Għid, għadhom ikantaw waqt il-festa tal-Għid il-Kbir, ġewwa anke Iżrael. U allura il-ħobs tagħna f'din il-festa jkun ħobs mingħajr ħmira, ċipatta. Mela, il-fatt illi l-ħobs kien mingħajr ħmira jurina jindikalna illi dina kienet il-festa tal-ħobs Għażmu, festa ta' 7 ijiem illi anke aħna Messjanik Malta niċċelebraw. Dana jindika allura li sena wara meta twieled Iżak twieled fil-festa tal-ħobs Għażmu. Issa tistgħu ma taqblux magħna għandkom kull dritt, imma aħna ta' Messjanik Malta nemmnu li Iżak li huwa it-tipoloġija ta' Jaxua l-Messija, bħalma Iżak twieled fil-festa tal-ħobs Għażmu, l-istess jista' jagħti l-każ u aħna hekk nemmnu li hu illi Jaxua twieled fil-perjodu ta' din il-festa, fil-festa tal-ħobs Għażmu. Fil-fatt hija anke tagħlim fost il-Lut li ma jemmnux f'Jaxua, il-Lut li għadhom sal-lum ma jemmnux f'Jaxua, xorta jemmnu u jgħalmu illi meta se jiġi il-Messija, meta se jerġa' jiġi Jaxua issa fil-kastana li nemmnu fih, se jkun fil-festa tal-Għid. U dana kollu jindika allura kollu huwa marbut ma' dak illi qed ngħidulkom illum illi Jaxua jista' jagħti l-każ bħalma aħna nemmnu li twieled fil-perjodu tal-festa tal-ħobs Għażmu. Huwa interessanti, fil-fatt aħna nafu wkoll illi Giuseppi u Marija kienu telin lejn Ġerusalem meta twieled
Jaxua u kienu qegħdin ġewwa Betlehem, imma kontrarju għal dak li ħafna jaħsbu, kontrarju għal ħafna dak jemnu, Jaxua ma twilidx fil-25 ta' Deċembru. Għal min verament irid jistudja l-25 ta' Deċembru hija ġurnata pagana, ġurnata falsa, ġurnata li Kostantinu kien jiċċelebra fiha. Il-ġurnata tax-xemx għax Kostantinu illi ħoloq il-Kristjaneżmu kif u mamul illum il-Knisja Romana Kattolika u dik Evanġelika, prattikament Kostantinu kien bniedem li jadura x-xemx u baqa jadura x-xemx sakemm miet. Il-Knisja Kattolika li ħarġet minn Kostantinu rat kif għamlet u dawret din il-festa fit-twelid ta' Ġesu li prattikament mija xejn il-ġurnata ta' twelid tal-Messija m'għandix x'taqsam. Mela, allura qed naraw illi x'inhu l-messaġġ? Il-messaġġ hu illi kien żmien appuntat bħal mija il-festa tal-Għid, il-festa tal-Għid hija żmien appuntat. Xi ħaġa li jella għal nisma' li tridu tagħmluha kull sena. Huwa żmien appuntat, hemm appuntament bejna u bejn Alla biex nagħmluha kull sena. U ma ninsawx li Iżak huwa tipoloġija foreshadow ngħidulu bl-Ingliż tal-Messija. Allura x'qed ngħidu bħalma il-festa tal-Għid, ftakru li l-festa tal-Għid għall-poplu Ludi kienet tfisser salvazzjoni. Il għaliex qabel inħelsu mill-eżilju, mill-iskjavitu li kienu fl-Eġittu x'għamlu? Għamlu l-ikla tal-Għid il-kbir. Qatlu l-ħaruf, sajruh ta' malajr kiluh u qabdu ħwejġhom u telqu l-barra mill-Eġittu. L-istess għalina li nemmnu f'Jaxua l-Messija, Jaxua huwa s-salvazzjoni tagħna. Aħna nafu li aħna salvati permezz tal-mewt u l-qawmin mill-mewt tal-Messija. Assa l-aħħar pass huwa li Jaxua ser jiġi biex jisalvana, ftakru li aħna tlet steps ta' salvazzjoni. Tajjeb, inti is-salva tiġi salvat meta tagħti ħajtek il-Jaxua l-Messija. Imma jekk inti tagħti ħajtek il-Jaxua u taqpa' tgħix ħażin inti m'intix salvat xejn. Fil-fatt l-Apostlu Pawlu stess jgħid illi t-telliqa tagħna, il-ġirja tagħna għandha tkun sal-aħħar, anzi Pawlu jgħid isma' ftakru li aħna ma niġrux waħedna. Jiġifieri t-telliqa mhux qed nagħmluha waħedna, imma wieħed jirbaħ it-telliqa. U kien qed jgħid Pawlu, kien qed jgħid isma' waqt li aħna kollha qegħdin f'din il-mixja, mhux kollha aħna naslu sal-aħħar, mela il-parti tagħni hija li naraw li aħna nimxu sal-aħħar, inkella m'aħna salvati xejn. U jekk inti timxi l-mixja tiegħek sal-aħħar, inti salvat. U mbagħad meta se jiġi Jaxua u għajimna mill-mewt, mill-ewwel mewt, hemmhekk inkunu ġejna salvati. Da nemmnu li se jsir meta jerġa' jiġi Jaxua fil-festa tal-Għid il-kbir. Mela salvat il-poplu Ludi permezz tal-ikla tal-Għid li għamel qabel ħareġ mill-eżilju, aħna salvati permezz ta' li miet għalina l-ħaruf. Meta miet il-ħaruf għalina? Jaxua l-Messija meta miet għalina? Fil-festa tal-Għid. L-inna salvana fil-festa tal-Għid, permezz dak li għamil fil-festa tal-Għid il-kbir. U se jerġa' jiġi biex jisalvana fil-festa tal-Għid il-kbir. L-importanti tal-paraxa tal-lum x'inhu allura? L-importanti tal-paraxa tal-lum huwa li nkunu nafu illi Jaxua se jerġa' jiġi biex jisalvana u allura nippreparaw qalbna. Ejja ħalli verament bħalma Abram mar jilqa l-mulej u l-ospitalità kbira. Ejja l-istess aħna nilqgħu lil Jaxua l-Messija f'qalbna. U ejja verament nuruh illi aħna servjenti tiegħu qegħdin hemm biex naqduh. X'għamel Abraham meta ra lil-mulej? Il-kelma tgħidlek intefa' wiċċu fl-ard, iqimu, jadurah. U hekk irridu nagħmlu aħna. Aħna irridu nqimu lil-mulej. Inqimu lil-mulej. Għalkemm aħna naf ċertu momenti verament ninżlu wiċċna mal-art inqimu lil-mulej. Imma ma jfissirx li aħna rridu ngħixu ħajjitna kollha wiċċna mal-art, inkella ma nistgħux nagħmlu l-affarijiet li nagħmlu fil-ħajja, imma spiritwalment verament irridu nkunu is-sudditi ta' Jaxua, irridu nkunu taħtu
Aħna u taħt u hemm fuq. U irre u aħna qegħdin taħtu biex nagħmlu dak li jtu. Ejja verament ħalli bħala Abram ikonna qalbna għall-mulej. Ħalli verament naqduh. Verament nedulu mulej ħantuk biċċa ħobs imma nsajrulu oġol sħiħ. Bħal mettilkom hemm ħafna iktar punti li m'għandniex ċans niddiskutuhom illum għalkemm huma punti importanti ħafna. Tajjeb bħalma qedtilkom pereżempju naraw l-istorja ta' Ħagar u Iġmael, fuq Ħagar u Iġmael hemm affarijiet studji kbar li nispera li forsi nagħmluhom anke matul is-sena. Min kienet Ħagar? Minu Iġmael? Minu l-poplu ħareġ minn Iġmael? Daw ma kollha punti interessanti affarijiet li għandna nistudjaw. Imma sakemm naslu għal dan it-tagħlim fi programmi oħra bħala xaħġa oħra, allum inħallukom hawn, nispera li qed tieħdu xi ħaġa minn dan it-tagħlim u qegħdin titgħallmu affarijiet ġodda. Infakkarkom illi l-ġimgħa d-dieħla issa għandna paraxa oħra u din id-darba ħankunu qed nitkellmu fuq il-mowt ta' Sara, il-mara ta' Abraham, u għal min qed jistudja magħna inħeġġiġkom sabiex għal paraxa li jmiss tistudjaw minn Ġenesi kapitlu 23 vers 1 sa kapitlu 25 vers 18. Il-paraxa li jmiss hija interessanti ħafna. Hemm affarijiet, rivelazzjonijiet kbar, inħeġġiġkom titilfux il-programm ta' wara da, l-istudju tal-paraxa ta' wara da. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fi programmi oħra ħbieb tiegħi, insemmilkom il-mulej magħkom, Shalom.